dan, dal-waq ġejjajjien għaw nisfel qiegħda ta'. Okej, ġina! Nan! Aw! Sibda ritratt ta' waħda mara isada kif gradwat, taf minni? Iżda jien taf minni minn hawn foġi! Imma isa donna tixbek? Tikoħ donna jittija meri! Il-mara li kemm tidher differenti hawnhekk? Mhux bil-forċina kada żgħira! Ah, niftakara tgħidilna kemm kienet tistudja sabiex tilħaq spiżjara u kienet tagħmel ħafna kejkiet tajbin. Kemm nixtieq nistanduhom. Qatt ma kont staqsejta kif tista' tagħmel biex tilħaq xjentist? Tajt insaqsi lill-esploraturi? Tlaqna. Ara naqra x'diżastru tistgħu tgħidu li x'intom tagħmlu. Oh Gina, bleżat ġejt. Għandi bżonn ftit għajnuna, għandek ftit tgħinna. Mela le, ħajduli x'għandkom bżonn. Illum iddeċidejna nagħmlu ftit slime, imma kif qed tara mhux qed jaħdem, illi nħawwathom kewwes, imma mhux taħdem ir-riċetta. Riċetta? Mela dan xi cake jew. E bil-ħaq jiena ġejt biex nistaqsikom mistoqsija. Ara, illum kont qed infittex fil-garax u sibda r-ritratt ta' tzija. U ftakart fl-istejjer kollha li kienet tgħidilna meta kienet taħdem bħala spiżjara. Kienet tagħmel affarijiet interessanti, eh? U kienet ta' fis-sajjer kejkiet ta' ċikkulata, tal-larinġ. X'kienet il-mistoqsija? Bil-ħaq, kif issir xjentist allura? Għax niftakara tgħid kemm kienet studjat u kemm hija importanti l-edukazzjoni. Imma biex issir xjentista bħala, x'tip ta' persuna trid tkun? Iva veru, l-edukazzjoni importanti ħafna, imma hemm aktar valuri x'wieħed irid ikollu. Nistgħu diġà ngħidu li jien ċifti jew wisq xjentista? Eħe! Biex tkun xjentist, trid tkun issaqsi ħafna mistoqsijiet, tosserva d-dinja ta' madwarek u tkun kurjuż. Taw l-affarijiet kollha tagħmilhom inti? Da żgur! Taż kemm inħobb nistaqsi jiena! It-tzija dejjem tgħidli li l-mistoqsija hija oħt il-erf. Sewa kienet tgħid lek it-tzija, ejja ħankomplu dak li konnet nagħmlu u kun nista' nispjegalek aħjar. Okej, tajjeb. Ara, skont ir-riċetta ta' Sara, erba' gradjenti biss kellna bżonn. Kollha bajda, ilma, bikarbonate of soda u activator. F'dan il-każ użajna contact lens solution dan fih il-boric acid u sodium borate. Illi nħawwat anki tfajt luftet kulur biex jidher iżbaħ imma ara. Mhux jaħdem. Alright, alright. Tinkwetax, nista' nara ftit ir-riċetta. Stenna waħda. Hawnhekk m'għandkomx miktub kemm għandkom bżonn bħala activator. U iwa kont qed nitfa' ftit jien. Melara, trid naqbdu tarfa flimkien din. Ħudu beaker kull wieħed. Int kemm kont qed titfa' jowna? Isu tliet taqtirijiet. Mela. Sten, trix nitfaw luftit kulur. Mela, naħseb li jiġi sabiħ ukoll. Ħanitfa' l-aħmar jien. Jien ħanitfa' l-aħdar. Kemm jogħġobni. Mela tlaqna, ejja naraw minn kellu raġun. Kulħadd jibda jħawwat issa. Nara, hemm qisu tal-jowna għadu ma qatx sew. X'tidlik? Qisu tiegħek jidher l-aħjar, Gina. Ara, vera ta'.
il-konsistenza tiegħu qed toġobni. Għandu bilanċ tajjeb. Però naħseb li għadu qed iwaħħal xi ftit, tgħid ajer inżid l-ftit activator. Kemm jien kbur hija bik ġina, għadek kif użajt raġunament ta' xjentist. Minħanna ra kux qed nifhem sewwa, ix-xjentisti jagħmlu l-esperimenti sabiex isibu t-tweġibiet għall-mistoqsijiet tagħhom. U anke jekk ma jirnexxilhomx mill-ewwel, ma jaqtawx qalbhom, jagħmlu riċerka li jkollhom bżonn u anke jgħinu lil xulxin. Ekku, fil-fatt ġieli anki jagħtu r-riċerka tagħhom lil xulxin biex ikunu jistgħu jaħdmu f'tim. Għandi idea oħra, nistgħu wkoll inżidu ingredjenti ieħor, nistgħu inżidu xi ħaġa bħal shaving foam. Għandi shaving foam tridu nippruvawh? Iva, ħa nara fejnu. Sibtu! Oħra. Għamilna mandra, eh? Imma verħad gost ma'kom illum. Insomma, tejmnu gost niskopri jien. Kuntenta li stajna ngħinu ġinna u nispera li kemm inti u kemm l-esploraturi li qed isegwuna mid-dar fimtu li kulħadd jista' jsir xjentist. Nispera li nerġa' nintaqa' ma'kom, però sa dan it-tant. Aqta' l-kurzita' u.